L-anzjana ta' 67 sena kienet weġġet nhar l-10 ta' Awwissu fis-sit fejn qed isir ix-xogħol fuq il-Baċir numru 1. Waqt li kienet għaddejja minn Bormla biex tmur il-poliklinika tal-lokal, tfixklet f'bankina mkissra waqgħet u ħabtet rasa. Hija iddaħlet l-isptar issofri minn emorraġija interna f'rasha. L-anzjana kienet ilha fil-periklu li titlef ħajjita għal xahar u fl-aħħar sigħat tilfet il-battalja kontra l-mewt. Meta l-anzjana kienet għadha fit-taqsima tal-kura intensiva, One News tkellem ma' bina. Raymond Gallia kien saħal li ommu tinsab f'kundizzjoni kritika torta riski kbar li hemm f'dan is-sit f'Bormla. Il-perikli kollha jinsabu esposti għal pubbliku mingħajr ebda sinjali ta' prekawzjoni. Din is-sitwazzjoni kienet ikkonfermata mill-uffiċjali tal-Awtorità għas-Saħħa u s-Sigurtà. Il-mentaw fost l-oħrajn minn il-qoħ batuti u mill-verek tal-ħadid ħerġin mill-ġebel. L-Awtorità waqfet il-proġett sakemm ir-riski jiġu minimizzati. Iżda sa dan it-tant seħħet traċedja li setet tkun evitata.